Rapport ta' Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għax-xahar ta' April juri li Malta hija l-aktar pajjiż fost l-istati membri li hemm fiduċja fil-qasam tas-saħħa. Ir-rapport ta' Fondazzjoni Ewropea għall-titjib fil-kwalità tal-ħajja u l-kundizzjonijiet tax-xogħol ipoġġu lil Malta fl-ewwel post tal-klassifika illi kejlet il-fiduċja tat-ċittadini fil-qasam tas-saħħa. Wara Malta ġew il-pajjiżi Skandinavi, id-Danimarka u l-Finlandja. Dan l-istudju sar fl-eqel tal-pandemija tal-coronavirus li laqtet l-aktar lill-Ewropa fit-tielet u r-raba' xahar ta' din is-sena. L-istess rapport poġġa lill-Malta fir-raba' post meta analizza r-respons ta' pajjiżna għall-ġid u l-ħarsien taċ-ċittadini tiegħu. Dawn l-indiċi kejlu fost l-oħrajn lajnuna li qed tingħata mill-istati membri lill-nies li jħossuhom weħedhom f'dan iż-żmien ta' pandemija. B'hekk pajjiżna jinsab ma ta' fuqnet fl-indirizz sar tas-solitudni. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet illi fit-tieni nofs tax-xahar ta' Marzu terz tal-ħaddiema ħadmu mid-dar. Dan fil-waqt li 59% tal-ħaddiema qalu li ġew affettwati mill-imxija tal-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.